Aġenzija Żgħażagħ organizzat konferenza li taħt saqaf wieħed ġabret diversi żgħażagħ u għaqdiet volontarji li jaħdmu magħhom sabiex flimkien jiddiskutu l-importanza tax-xogħol li qegħdin iwettqu u fl-istess ħin ikabru l-għarfien dwar il-kwalità tal-ħidma tagħhom mogħtija lill-komunità. Tkellimna ma' Marja Borġ, rappreżentanta ta' Aġenzija Żgħażagħ, u li saħqet dwar l-importanza li laqdiet iż-żgħażagħ u l-Gvern f'katina waħda isaħħu l-kwalità tal-ġenerazzjoni żagħżugħa fis-soċjetà Maltija. U l-idea hawnhekk li niftħu konverzazzjoni, dialogu dwar x'in il-kwalità fil-ħidma tal-għaqdiet taż-żgħażagħ. Se nkunu tinħarsu lejn diversi elementi, kriterji li jistgħu jagħmlu il-kwalità fil-ħidma tal-għaqdiet taż-żgħażagħ. U għaldaqstant x'qed nistennew li joħroġ minnhom l-ewwel ħaġa li nibdew nitkellmu dwar il-kwalità fil-ħidma tal-għaqdiet taż-żgħażagħ u fil-ħidma maż-żgħażagħ b'mod aktar wiesa' u wkoll li nibdew naraw x'jista' jkun li hija din il-kwalità. F'diskors li jagħmel is-Segretarju Parlamentari Kita Zopparditanti saħaq kif iż-żgħażagħ huma l-investiment garantit għal Malta u għawdex aħjar. Irmarka li ż-żgħażagħ għandhom ikomplu jingħataw aktar importanza fil-politika u t-tmexxija tal-pajjiż billi jinstema' leħinhom fid-deċiżjonijiet importanti li jittieħdu. Gvern li fis-settur taż-żgħażagħ mhux biss iwettaq imma jisma' wkoll. Permessa din il-konferenza stidinna l-laqdiet volontarji biex jiġu hawnhekk isemmaw leħinhom biex naraw kif nistgħu naħdmu aħjar. Fosthom stidinna youth workers li jaħdmu maż-żgħażagħ biex naraw kif dejjem intejbu l-kwalità tal-ħajja taż-żgħażagħ. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma qalet li x-xogħol mwettaq mill-laqdiet taż-żgħażagħ huwa imprezzabbli u għalhekk importanti li l-Aġenzija tkompli issaħħaħ ix-xogħol li jagħmlu u tagħti sapport kontinwu.